Mill-bidu ta' dan ix-xahar, Casa Malja fiċ-ċentru tar-Rabat Għawdex reġgħet infetħet b'mod normali, hekk kif kellha tingħalaq minħabba l-pandemija. Din id-dar toffri ambjent familjari b'aktar sigurtà u kumdità għal anzjani u għal dawk li għandhom id-dimensja. Dan is-servizz jingħata kemm matul il-ġurnata kif ukoll matul il-lejl bħala shelter. F'dan iċ-ċentru jista' jilqa' 23 anzjan. Waqt żjara fl-ewwel jum tal-ftuħ mill-ġdid ta' din id-dar, il-Ministru l-Għawdex Clint Camilleri qal kif din id-dar hija ftehim bi sħab bejn il-Gvern u l-privat. Dan fil-fatt qed isir mal-kumpanija iCare Limited bħala parti minn servizz bl-aħlas tal-Gvern. Il-Ministru Camilleri qal kif din id-dar ġiet immodernizzata mill-ġdid b'ċentru mibdul u sigur għal dawk li għandhom id-dimensja. F'din id-dar isiru diversi attivitajiet matul is-sena sabiex iżommu lil dawn l-anzjani attivi. Fost dawn hemm xogħol tad-dar, tisjir u affarijiet ta' divertiment bħal tombla. B'dawn l-attivitajiet jgħinu lil dawn l-anzjani sabiex jesprimu ruhom u jżommu kuntatt ma' nies tamparhom. Il-Ministru l-Għawdex appella sabiex aktar anzjani Għawċin jużaw is-servizz ta' din id-dar. Nappella wkoll il-pubbliku Għawċi dawk kollha, dawk l-anzjani kollha li qegħdin jarawna dawk ukoll it-tfal ta' anzjani li jixtiequ jużaw dan is-servizz sabiex japplikaw jew online jew nkella jiġu s-sezzjoni tal-Ministeru għall-Għawdex sabiex propju jkun jistgħu jagħmlu minn dan l-użu anzi minn dan is-servizz li huwa kompletament b'xejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.